Lejn tmiem summit ieħor li era il-ftehim bil-ħuq bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern Ingliż dwar Brexit, il-Prim Ministru Muscat saħaq li huwa sodisfatt b'dan il-ftehim li jagħti flessibilità u Juri Rieda Tajba miż-żewġ naħat. Ir-Renju Unit ikkonċeda li l-Irlanda ta' fuq tkun parti biex ngħidu hekk assoċjata mal-Unjoni Ewropea u l-border f'dan ir-rigward il-frontiera tkun fil-Baħar Irlandiż, xi ħaġa li qabel il-Gvern Ingliż qatt ma kien lest illi iċedi. U allura nistgħu nkunu biss pożittivi nirrakkomandaw u aħna konna favur dan il-ftehim li għadda b'mod unanimu mill-Kunsill Ewropew. U allura nħarsu l-qoddim issa li l-House of Commons tiddeċiedi xi trid tagħmel. Fir-Renju Unit anki fil-kurituri tal-qalba ta' tmexxija tal-Unjoni Ewropea fi Brussell issa hemm stennija għas-Sibt fejn l-attenzjoni issa ddur fuq il-House of Commons li f'seduta speċjali trid tapprova l-ftehim mill-ħuq. Il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson jinsab ġirja kontra l-ħin biex isib appoġġ biżżejjed biex dan il-ftehim jgħaddi mill-Parlament Ingliż. Fil-fatt għad tal-jum f'kuntatt ma' membri parlamentari li jrid jikkonvinċjhom jivvotaw għal ftehim li laħaq. Il-Prim Ministru Muscat spjega wkoll il-passi l-mistennija taddotta l-Unjoni Ewropea f'xenarju li l-Parlament Ingliż ma japprovax il-ftehim Brexit. Jekk ma jaċċettawx iddeċidejna li ma nikkommettux ruħna l'issa x'nagħmlu ma nagħmlux imma illi nistennew jekk ikun hemm pereżempju rikjesta l-estensjoni niddiskutuha, nikkonsidrawha u mbagħad niddeċiedu wara. Intant waqt is-summit għall-mexxejja Ewropej ħareġ li hemm bżonn iżjed żmien biex ikun hemm diskussjoni dwar il-ftuħ tan-negozjati mal-Maċedonja ta' fuq u l-Albanija dwar is-sħubija tagħhom fl-Unjoni Ewropea. Dr. Muscat esprima d-disappunt tiegħu għal dan u qal li l-Ewropa tista' titlef il-kredibilità tagħha meta jeħtieġilha aktar minn qatt qabel li tiftaħ dialogu ma' pajjiżi ġej mir-reġjun daqshekk sensittiv bħalma huwa l-Balkani. Is-summit tal-Kunsill Ewropew ddiskuta wkoll l-aħħar ftehim ambjentali bil-Prim Ministru Muscat jisħaq li kwistjonijiet relatati mal-klima ma joqtux biss l-ambjent iżda huma parti minn ħoloq importanti fis-settur ekonomiku u anki dak soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.